young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba, din il-ġurnata sabiħa l-għada tal-Eid. Dawn il-ġranet li fihom l-ewwel fakkarna l-imħabba ta' Ġesu għalina meta bata miet, però qam. Kemm grazzja kbira u qam biex jagħtina l-ħajja, biex insibu fih kif qalu il-paċi tagħna, il-ferħ tagħna. Grazzi tal-li qed niftħu qalbna lih anki dalgħodu li qed nagħmlu dan il-mument ma' dan Ġesu li baqa' magħna kif wedna hu se nibqa' magħkom dejjem. U l-quddiesa hija il-preżenza ta' Ġesu magħna. Ejjew niftħu qalbna lih. Nirringrazzjawh ta' dak kollu li qed jagħmel magħna fil-ħajja tagħna. Tolbuh jgħinna ħalli ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U nitolbuh jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Biex jiraq illum. Infaħru lil Alla. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek bolijiet qaddisa. Għati lill-qaddejja tiegħek li permezz tal-ħajja tajba nibqgħu nħarsu fina il-frott tas-sagrament ta' twelid ġdid li ħadna aħna u nistqarru l-fidi bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nar lajt il-50, Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-lud bleħenoli. Nies tal-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalemm,
Kunu għafu dan u simaw sewa x'se ngħidilkom. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla ta'kom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li għamel bih fostkom kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont il-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall irbit tal-mewt għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu: żammejt lil mulej dejjem qudiemi għax hu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela bilena il-sini u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama għax inti ma titlaqx fl-imwiet lil ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Int għarraftini t-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħallini ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U miet u kien midfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqedu fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: la kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu marat taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-koll xhieda. Għalhekk issa li Alla lih bil-leminija tiegħu huwa rċirva mingħand il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiegħed u sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken flimkien. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Jien qed lill-mulej: int sidi m'għandix ġiet ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żomm f'idejk xortija. Flimkien. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Imbierek lill-mulej li tani l-fema imqar bil-lejl qalbi tal-limni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Flimkien. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Flimkien. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem flemintek. Flimkien. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għajt għax feda il-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla il-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Għajdinna Marija ħabbrinna fit-triq il-min rajt. Jien rajt qabal Kristu l-irxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa illi żar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru l-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. O nemmnu lillum Kristu l-xoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ, Amen, Alleluja.
danu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar. Kollhom biża' u ferħ kbir. U marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesu qalilhom Issliem għalikom. U ma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad qalilhom tibżgħu xejn, morru wasslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilea lili jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi wħud mill-lases marru l-belt għand il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien max-xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-suldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom ejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna nġaluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom. U din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Tiskanta f'din l-ewwel ġurnata ta' wara lejt, hekk kif indunajtu llum il-Vanġelu għandna żewġ ċeni. Żewġ ċeni però li xejn ma jaqblu ma' xulxin. Żewġ ċeni fejn tara differenza ta' fejn ikun hemm Alla u fejn ma jkunx. Naraw lil dawn in-nisa b'sempliċità, b'innoċenza, b'imħabba li marru fejn qabar għax ħabbew il-Ġesu Alla forja kienu għadhom mhux qed jarfu li dan kien Alla vera, imma ndunaw li dan raġel kien qed joffri xi ħaġa speċjali u marru saħansitra fejn il-qabar tiegħu. U kellhom ix-xorti dawn in-nisa li jaraw din l-esperjenza tal-qawmien ta' Ġesu. Kellhom ikunu huma kif kulħadd jista' jkollu id-dawl ta' Alla, kemm grazzja kbira jiena kemm il-saċerdoti waħda mill-affarijiet kemm jgħalmuni nies jien, nies sempliċi li kapaċi ikollhom lil Alla fil-ħajja tagħhom u tarhom jgħixu ħajja sabiħa. Alla vorja ma kkonsagrawx ħajjithom bħalma nagħmlu aħna bħala saċerdoti, immexu ħajja tajba. U din hija l-grazzja ta' dawn in-nisa li kellhom ix-xorti li Ġesu anki jidrilhom. U tantu hekk li anki fdalhom missjoni kellhom ikunu huma lill-apposti li jħabbrulhom li Ġesu qam. Kemm grazzja kbira. Il-kol kemm aħna nistgħu bil-ħajja tagħna dak li qed ngħixu nistgħu noffru xi ħaġa sabiħa, kemm tisma' ommijiet, missirijiet, kemm tisma' kliem sabiħ ta' pariri tajba, ta' twissijiet tajba, kemm tisma' verament esperjenzi ta' mħabba li jistgħu joffru ħafna nies fil-ħajja tagħhom lill-oħrajn, speċjalment anki lil uliedna. Xena l-oħra, xena ta' paċi, xena ta' ferħ, xena sabiħa ta' dinjità u tara xena l-oħra. Xena l-oħra fejn il-flus huma kollox, fejn il-gidba hija kollox, fejn il-fatti jawġuhom biex jiġu kif jaqblu lilhom. Kemm differenti in-nuqqas ta' preżenza ta' Alla. X'differenza tieni xena ta' fejn daw qed jaraw kif jawġu il-fatt li Ġesu ma rawx iktar mal-fatt li jridu joruh bħala dak li ġie misruq, li mġisruq. U għal dan biex jaslu għalija kellhom iqarqu, kellhom jagħtu l-flus u dawk aċċettaw. X'differenza meta ma jkunx hemm Alla fil-ħajja tagħna. Kemm huma affarijiet li verament isewdulek qalbek. Għax vera tara li aħna minħabba l-qerq tagħna, minħabba l-ambizzjonijiet tagħna, kapaċi iva nwarbu l-verità, kapaċi iva nagħmlu azzjonijiet li verament ikissru lilna u jkissru ħadd ieħor u jitfu l-verità. U hemmhekk tinduna d-differenza ta' meta tagħżel Ġesu fil-ħajja tiegħek
u meta ma tażlux. Kemm grazzja kbira meta tażel Ġesu li b'Ġesu jista' jkollok verament il-ħajja vera, il-paċi vera, il-ferħ veru. Tista' tkun verament bniedem onest, kemm nieħu gost jien. Meta bħala saċerdot niċċelebra il-funerali, il-mument li fih se nagħtu l-aħħar tislima lill-leżiż tagħna u kemm ikunu mumenti sbieħ, sinċerament, anki funeral, meta jmut xi ħadd ta' ħajja tajba. Meta tara din il-bniedma li ħalliet warajha u ħalla warajh esperjenza sabiħa. Kemm tieħu gost dak li tisma' fuq il-persuna li mietet għax ikun għex tajjeb. Kemm grazzja kbira meta nħallu lil Ġesu imexxina hu fil-ħajja tiegħu. X'differenza tagħmel. Mhux ta' bxejn joqgħodu dawk il-kelmiet li qal David illum fl-ewwel qari. Żammejt lil mulej dejjem qudiemi. Kemm sabiħa. Żammejt lil mulej dejjem qudiemi. Għax hu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela bil-għena l-sieni u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama għax inti ma titlaqx fl-imwiet lil ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Inti għarraftni it-triq tal-ħajja. Timlini bil-ferħ meta tkun quddiemek. Kemm sabiħa, kemm hu vera. Kemm hu vera. Jimlina bil-ferħ, jagħtina d-dawl kif qal Ġesu stess, min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam. Din hija l-grazzja anki ta' din ix-xema, ta' dan il-blandun, ta' dak li xenna flejt, dan Ġesu li hu l-ħajja u d-dawl tagħna u li aħna minnu nistgħu nieħdu id-dinjità fil-ħajja tagħna. Għax meta narfu dan id-dawl qed jiġi fuqna fina u allura l-ħajja tagħna qed tissir isbaħ, qed tissir aħjar, qed issir preżentabbli, qed issir ta' nies. Għax dan hu li jagħmel Ġesu, jagħmilna nies, però jagħmilna wkoll qaddisin. Jagħmilna wkoll qaddisin. Ejjew nirringrazzjaw lil Alla li qama lina biex jagħtina din il-ħajja sabiħa minn issa u għal dejjem. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Jekk nitolbu l-ewwel nett għalina l-insara. Ħalli fil-ħajja tagħna niskopru dejjem iktar lil Ġesu. Inħalluh ikunu fiċ-ċentru tal-qalb tagħna. Ħalli jkunu li fuq u nimxu fil-ħajja tagħna għal ġid tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Papa nbiraħ rajnieh anke fil-messaġġ bla vuċi, bla leħen, bil-qiegħda fuq wheelchair, però jkompli iwassal l-imħabba tal-Alla. Jew nitolbu ħafna għalih. Kif qalu anki din il-marda tiegħu tgħinu biex jikber fil-qdusija, biex jikber fl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-miżżewġin kollha. Għatihom il-grazzja li fil-ħajja tagħhom jiskopru dejjem iktar din l-imħabba li Alla urihom meta tuhom is-sagrament ta' żwieġ waqgħadhom bejniethom biex jgħixu ħajja ta' fedeltà fl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-familji tagħna. Saħħaħna fil-għosla ta' xulxin u fir-rispett ta' xulxin. Għatina l-grazzja li fid-djar tagħna ikun hemm il-preżenza ħajja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-eżiż mejtin tal-familji tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Biex jiraq li nduru lejn il-Madonna, ili jemnet li Ġesu se jqum, ili jemnet li verament dak huwa liben Alla, jew nitolbu li tieqaf magħna u tgħinna ħalli bħala aħna wkoll nżommu lil Ġesu fil-qalb tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej jilqa' l-offerti tagħna biex aħna lkoll niġġeddu bl-isqarrija ta' ismek u bil-magħmudija niksbu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa akbar iġadruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kullu mkien fid-dinja il-bledmin kollha jimtlew bil-għeda u aħna flimkien mal-anġlu mal-qaddisin bil-qalb nixtiequ ngħidulek. Qaddis. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawit u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem quddiem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, id-demm li jxerret għalina u għal-bledmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għanna fostna huwa Ġesu li qam il-mewt. Ġesu ħaj li qed joffri b'imħabba lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-miżżewġin tagħna. Ftakar fil-morda kollha. Ftakar fil-mejtin tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna rina l-kol tolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqaddsa Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox
fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħaġa sabiħa li Ġesu qasammana l-intimità li kien ikollu ma' Alla missieru fit-talb. U qasammana din it-talba sabiħa, it-talba li għallimna, ejjew ngħiduha fl-imkien u bil-qalb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema ejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibu u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salbna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. U lej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu ħaj li qed joffri lu nifsu f'dil l-Ewkaristija mqazza. Ħenina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Iżżajt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Kristu qam mill-mewt u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu. Alleluja. Nitolbu. Fawwar fruħna mulej il-grazzja tal-misteru tal-Eid. U lilna l-koll li qabbatna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem, għamel li jkun jistħuqilna nirċievu il-grazzji tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum.
It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin lejh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna waqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu qam mill-mewt. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħalisna minn kull denja. Slima għalik Marija bli-grazzja li għal-mulej miegħek. Mberk indi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infen. Kull ġenna l-erwih kollha, speċjal minn dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenera rwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Għadek hemm wasatilna l-aħbar, id-dussija tiegħu il-Papa Franġisku għadu kemm għadda antalla l-Missier fil-glorja tiegħu. Jew noffru il-kumplament ta' dan ir-rużarju għalih. It-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħalna, u Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenera rwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli grazzi u mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurrata reġina tas-sema u tal-ard. Sirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzum li għal-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajahlewa u tamatana. Slima lik li kinajtu li xaħna turufnatu li teva. Li let nitnedu aħna nikbu nof u f'dan għal-wit ta' dbuħ. Ejja mela avukatatana dawalejna u klanitek tal-ħnina.
Urina wara dan it-truframent lil Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Jew nitolbu għar-Ruħ il-Papa Franċisku. Missierna li jinti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna dubietna palma nafru l-minuħa għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-murej miegħek, mberkindi fost id-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itla palina medinbin issa fissija tal-mawtana amen. Għatijħom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililu. Jistriħ fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal Missier tagħna. eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Alla. Itlob għalina. Imqadsa xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob Om għalina. li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob Om li għalina. tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob Xebba għalina. li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob Xebba għalina. kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Bera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob Bidu għalina. tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob Amara għalina. ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob Torri għalina. tal-Avorju. Itlob Dar għalina. ta' Deb. Itlob Arka għalina. tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob Kewba għalina. ta' filgħodu. Itlob Saħħa għalina. tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnistamla l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan amtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk Ħaruf mulej. talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatelinna għaddija tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demorju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, dilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha u miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppi kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Ta' qalb safja. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka,
Itlob għalina. Beato Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.